Resqin lejt minn mis-sena kienet sena impenjattiva ħafna għal dan il-Ministeru, diversi miżuri soċjali li daħħalna, miżuri li taw ċertu riżultati li jibnu naturalment fuq miżuri li daħħalna fis-snin li għaddew, riżultati li qed juru li qed ikun hemm tnaqqis fil-persuni illi jgħixu f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali, tnaqqis fin-numru ta' persuni li jiddependu fuq il-benefiċċji soċjali, żieda allura fil-persuni li jaħdmu u żieda naturalment fit-dħul tal-familji Maltin u Għawċi. Fejn imbagħad naturalment għandek familji fejn mhux possibbli li ikun hemm li jaħdmu, ħadna miżuri oħrajn biex nindirizzawhom, nitkellmu fuq anzjani li għandhom bżonn min joħsiebhom ġodnar, jew inkella li għandhom bżonn jitlu f'xi dar tal-anzjani, persuni b'diżabilità li ma jkunux assolutament jistgħu jaħdmu, familji oħrajn vulnerabbli bit-tfal, dawn ħadna miżuri oħrajn biex nindirizzaw il dawn ukoll. Allura ċertament li dak li għamilna din is-sena itini ċertu sodisfazzjon għax ġibna riżultati u jimlini bil-kuraġġ li bil-miżuri li issa ħankunu qed indaħlu matul l-2019 inkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies.